ħu paċenzja bija, ma jistax ikun ngħidilek f'ħames kelmiet din. Imma meta kont żgħir u ftit wara li gradwajt kien hemm ħafna milli gradwaw miegħi sefru. Marru barra, ħafna minnhom ġew lura. Jiena qatt maret dejjem derli li Malta huwa jekk mhux l-isbaħ post li qatt tista' tkun fih. Dak il-vantaġġ sfortunatament tlifnieh u qed nitilfu ħafna iktar minnu brata maġla. Għandna storja inkredibbli bħala pajjiż. Ftit nies naħseb japprezzaw illi il-kultura ċiviltà bdiet fil-Mediterran, u aħna din f'nofs il-Mediterran, fejn għandek postijiet bħal Ħaġarqin, bħal Imnajdra, bħal Ġgantija, bħal Ipoġew, eċetera, eċetera. Ftit nies jifqu u jippruvaw jaħsbu fuq l-importanza tagħhom dawk. Aħna pajjiż u popolazzjoni f'nofs il-Mediterran minn fejn dit iċ-ċiviltà. Ija xi ħaġa sorry. I'm just feeling very, very moved by what Bon is saying. Ija xi ħaġa immensa sabiħa. Tista' doq l-innu Malti waqt li. Żejdek fuq qalbek dwejsa. Ma pajjiż inħobbu ħafna, nħobb il-lingwa ħafna u kena diskussjoni twali jekk nagħmlux nitkellmux bil-Malti, jekk nitkellmux b'Ingliż u mbagħad għadna nitkellmu biex jiġi mbagħad naraw jiġri. Ma l-lingwa tagħna hija xi ħaġa immensja sabiħa wkoll. Inti taf. Naqbel. U għamlulek il-kukkarda fuq sidrek lilek tal-lingwa. Tal-użu tal-lingwa. Ija fuq l-uż tal-lingwa xi darba nixtieq naqbadha miegħek fuq il-demokratizzar tal-ortografija. Kellna diskussjoni fil-qasir fuq din. Kellna minħabba l-website. Naħseb waħda mill-kruċjati li qatt naqbad fix-xuħija tiegħi tkun li niddemokratizzaw biex ta' għal darbora. Forsi decline naqa' żejda bro, ma nafx. X'inhu l-ikraħ ħaġa tal-pajjiż? Il-medjokrità nerġa' f'ħafna affarijiet li wasalna jallum u l-arkitettura llum saret xi ħaġa xena. Tweġġa' isa l-arkitettura. Ħafna. Meta tħares lej kif inhi mibnija l-belt. Il-belt jiena kienu qalu li darba l-belt meta tmur il-belt ħares il fuq. Għax dejjem tara xi ħaġa differenti, dejjem tara xi ħaġa ġdida. Il-belt hija xi ħaġa straordinarja, il-birgu, l-isla, mhux ħaġa straordinarja, is-swar. Imma xi ħaġa immensa sabiħa li ma napprezzawhiex bħala poplu, aħna ma napprezzawx x'kellna u ma napprezzawx x'qed nitilfu minn dak li kellna.